Wara l-kampanja li għamilna permezz tal-programm Mintix Waħdek fejn ġbarna u bnejna sptar ġewwa l-Kenja blisem Mintix Waħdek Malta, kienet esperjenza li żgur qatt ma nistgħu ninsew, fejn il-poplu Malti u Għawċi ftakar ukoll f'dawk li huma barra l-pajjiż li huma inqas ix-xurtjati minnha. Kampanja oħra li ma kampanja għandha twassal biex ngħinu nies ferament fil-miżerja did-darba ġewwa l-Etjopja. Li mmorru l-Etjopja mhux aħna, imma stidnuna nies minn dak il-post fejn hemmhekk se ngħinu nies li huma morda b'marda li qatt ma rajna f'pajjiżna, il-marda bl-elephantiasis. Inħeġġek biex kif dejjem għand lill-poplu Malti tgħin ukoll lil dawn in-nies li fajnejna jidru inqas ix-xurtjati minnha. F'isem it-tim, f'isem it-tim tal-produzzjoni Mintix Waħdek u dawk kollha li jgħinu ngħidulkom grazzi u grazzi mill-qalb tas-sapport u l-appoġġ li qegħdin insibu. See you.